Il-problema fil-qorti t'Għawdex għadha mhux solvuta, dan kien konfermat mill-Ministru tal-Ġustizzja Edward Żammitlu istess ma' Net News f'konferenza tal-aħbarijiet li ttellat fil-Belt Valletta. Jekk tista' xittina time frame ta' meta din il-problema se tkun solvuta. Nista' ngħidlek li l-problemi konna qed ngħidu problemi endemiċi huma problemi ta' snin. Però time frame indikazzjoni għandek. Ngħidlek jien, ma tlekx xi mat. In-nuqqasijiet fil-qorti ta' Għawdex komplew jippersistu kif istqarrija li ħarġet mill-Kamra tal-Avukati ta' Għawdex qalu li se jkomplu bl-azzjoni kollettiva tagħhom minkejja li ltaqgħu mal-Ministru Edward Żammitlu fil-jiem li għaddew. L-Avukati Għawdex ilhom jitolbu biex is-sitwazzjoni fil-qorti ta' Għawdex tkun imtiba fejn fl-istqarrija qalu li hemm temi prinċipali li jeħtieġ li jkunu indirizzati b'mod immedjat fosthom il-problema ta' nuqqas ta' marixxalli u ta' staff u kif ukoll it-twetti tal-liġi dwar l-imħallef għal Għawdex. Saqsejna lil Żammitlu għaliex il-qorti ta' Għawdex ma kinitx imsemmija lanqas għal darba waħda biss fil-baġit bil-Ministru jgħidilna li l-qorti ta' Għawdex se jingħata priorità iżda jonqos milli jgħidilna kif. Fl-aħħar jiem l-Avukati ta' Għawdex talbu biex ikun hemm il-bini ta' qorti ġdid f'Għawdex, proposta li preżenta l-Partit Nazzjonista u kien diġà beda il-proċess fl-2012, iżda darba oħra din il-proposta ġiet imwarba fil-budget 2022.